Qegħdin fix-xahar ta' Diċembru, ix-xahar li fih il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-miliet, iżda dan ix-xahar fost il-ħafna rigali u festini jaf iġib miegħu il-ħela, partikolarment tal-karti. L-iskola primarja ta' Ħalluqa fil-Kulleġġ San Ignazju ħasbet sabiex l-istudenti tagħha tallimhom kif fi żmien il-miliet inaqsu l-ħela ta' karti. Dan l-iskola tat bidu għal kampanja Eko Miliet billi nibdew filmat bħala promozzjoni sabiex it-tfal isibu użu ieħor għal karti użati. Nidew il-kampanja Eko Miliet it-tfal stess li jattendu l-iskola primarja ta' Ħalluqa. Nibgħat l-awguri tiegħi b'email jew telefonata. Il-flus li nifranka ser nagħtihom għaqdiet volontari. Il-filmat juri l-ammont ta' karti li jeħlew matul dawn iż-żminijiet ta' festi. L-intenzjoni tal-iskola primarja ta' Ħalluqa hi li jħeġġu l-tfal u l-ġenituri tagħhom u anke l-pubbliku ġenerali jsiru aktar konxi ta' din il-ħela u jsibu modi sostenibbli sabiex jirriċiklaw. Il-Kumitat Ekoskola tal-Kulleġġ San Ignazju Primarja Luqa ilu jaħdem fuq dan il-proġett mill-miliet tas-sena l-oħra. Huma kienu talbu l-tfal u l-ġenituri tagħhom sabiex iżommu l-karti li fihom jirċievu r-rigali biex wara il-vaganzi iġibuhom l-iskola u jużawhom f'attività fejn it-tfal ksew l-art bil-karti li ġabru huma stess. Permezz ta' din l-attività tfal setgħu jaraw l-ammont ta' karti li kienu se jintremew.